Jiena. It-temp favorit tiegħi. It-temp favorit tiegħi huwa bix-xita. Liema huwa t-temp favorit tiegħek? It-temp favorit tiegħi huwa msaħħab. It-temp favorit tiegħi huwa xemxi. Liema huwa t-temp favorit tiegħek? It-temp favorit tiegħi huwa ħafna kesħa u borra. It-temp favorit tiegħi huwa b'nazzi u baħar kalm. Liema huwa t-temp favorit tiegħek? It-temp favorit tiegħi huwa maltempata bir-ragħad. Liema huwa t-temp favorit tiegħek? Saħħa u grazzi.